Ħlieb il-baħar ħut eżotiku u bosta speċi oħra ser ikunu qed jabitaw is-26 tank li jinsabu fl-Akwarju Nazzjonali li jinsab fil-Qawra. Dan l-akwarju huwa tal-ewwel xorta tiegħu f'Malta. Il-fuq minn 100 speċi ta' ħuta differenti ta' kull daqs u għamla ser ikunu qed jabitaw dan l-akwarju fil-waqt li joħolqu attrazzjoni għal bosta Maltin u barranin li ser iżuruh. Fish that we have are mainly Mediterranean species. There's probably about 2/3 of the displays in the aquarium, which is a total of 26 aquariums. As I say, 2/3 of those will be Mediterranean species from around the coast of Malta. And then the other third is sort of fish from around the world. So we have fish from Thailand, the Caribbean, Indian Ocean, the Red Sea. So we're trying to give a full coverage of all the fish around the world. L-akwarju maqsum f'5 sezzjonijiet li jindikaw partijiet mill-Gżejjer Maltin, fosthom il-Port il-Kbir, Marsa Xlokk, il-Gżejjer ta' San Pawl, il-Blue Grotto kif ukoll id-Dwejra. Kull sezzjoni hija mżejna b'dekorazzjonijiet marittimi li huma repliki ta' bċejjeċ tal-baħar li nsibu madwar il-Gżejjer Maltin. U forsi kif rajtu wkoll il-ħut għadu bil-mod il-mod qed jadatta mix-sharks għadhom qed jikbru fl-abidat tagħhom. U issa bil-mod il-mod jiġifieri qed naraw ir-riżultati ta' sena u nofs xogħol ta' kostruzzjoni u fl-aħħar kulħadd jista' l-poplu Malti jgawdi dan il-proġett. Kull min iżur dan l-akwarju ser ikollu wkoll l-opportunità sabiex imiss il-ħut li jinsab f'parti apposta fl-akwarju. Dan l-akwarju mistenni li jkun attrazzjoni ewlenija għal dawk l-aktar li jħobbu d-dinja marittima u kull ma toffri. Iżda mhux biss, għal oħrajn jista' jkun jitqies il-post li jġiblek ħafna memorji, bħal fil-każ tal-koppja Edward u Christine li ħallew il-proposta ta' żwieġ tagħhom nhar is-Sibt waqt li kienu qed iżuru l-akwarju. L-inawgurazzjoni uffiċjali tal-akwarju ser issir f'Ottubru li għaliha mistennija li jattendi l-Prim Ministru Joseph Muscat.